Bonġu tfal, illum se nkunu qed nibdew it-tielet topic tal-istudji soċjali li jġib l-isem ta' madwar il-Baħar Mediterran. Matul din il-lezzjoni se nkunu qed inħarsu lejn il-mappa tad-dinja, nosservaw il-kontinenti u l-oċeani tagħna kif ukoll nitkellmu dwar pajjiżi differenti li nsibu f'kull kontinent. Qabel xejn, nixtieq nintroduċi l-kelma kontinent u flimkien noħolqu tifsira għaliha din il-kelma. Il-kelma kontinent tfisser massa kbira ta' art. Ħafna art jiġifieri. Art kbira ħafna li tkun magħmula minn ħafna pajjiżi differenti. Mela f'kull kontinent hemm ħafna pajjiżi li flimkien jiffurmaw art kbira li tissejjaħ kontinent. Jekk inħarsu lejn din l-ewwel slide tagħna, qed nurikom stampa hawnhekk jiena tal-mappa tad-dinja. B'kollox hemm 7 kontinenti. Kollha murija b'kuluri differenti. Pereżempju l-Ewropa impenġija b'kulur aħmar. L-Asja impenġija b'kulur oranġo. L-Afrika kulur gris skur, l-Awstralja b'kulur ċelesti, l-Amerika ta' fuq b'kulur blu u l-Amerika t'isfel b'kulur aħdar. F'kull kontinent hemm ħafna pajjiżi, pereżempju fil-kontinent tal-Ewropa, dak li huwa markat bl-aħmar, se nsibu pajjiżi bħall-Italja, bħal Ġermanja, bħal Spanja, l-Ingilterra, il-Norveġja, il-Polonja, Franza, il-Greċja u ħafna oħrajn. Hemm ukoll Malta fl-Ewropa, mela Malta tagħmel parti minn dak il-kontinent li huwa markat bl-aħmar. Jekk inħarsu pereżempju lejn l-Amerika t'isfel b'kulur aħdar din id-darba, insibu lill-Brażil, liċ-Ċili, l-Arġentina, il-Paragwaj, l-Urugwaj u ħafna pajjiżi oħrajn. Malta tinsab fin-nofsinhar, sawt jiġifieri, jew in-naħa t'isfel tal-Ewropa, sewwa sew fejn hemm il-kontinent impenġi bl-aħmar. Mela pajjiżna jagħmel parti mill-kontinent tal-Ewropa. Fejn qegħdin taraw ċirku isfar, hemmhekk huwa l-post fejn hemm Malta. Jien biex insib lil Malta fid-dinja l-ewwel ma nagħmel insib iż-Żarbuna, jew Boats, jew Tekkuna, li hija l-Italja. U peress li naf li Malta tinsab taħt l-Italja, allura nsib lil Malta mal-ewwel la nkun sibt lill-Italja. Hemm ukoll kontinent ieħor li ma tantx semmejtu li huwa l-Antartika, dak li huwa gris ċar fin-naħa t'isfel. Dan ma fihx pajjiżi għax huwa kiesaħ ħafna, fil-fatt huwa magħmul minn silġ biss. Issa jekk inħarsu lejn il-mappa tad-dinja hawnhekk se nkun qed nitkellem dwar l-Ewropa. Kif għattilkom jiena, l-Ewropa hija kontinent, hija markata bl-aħmar u ġo fiha dak mhux pajjiż wieħed hemmhekk hemm ħafna pajjiżi f'daqqa. Hemm l-Italja, l-Ingilterra, il-Ġermanja, Franza, Spanja, il-Portugal, in-Norveġja, Rumanija, Svizzera u ħafna oħrajn. Hemm ukoll Malta li qiegħda lejn in-naħa t'isfel taħt iż-Żarbuna. Jekk nimxi għal din l-slide, issa hawnhekk għandna l-Asja li huwa markat bl-oranġo. Fih se nsibu pajjiżi bħal Russja, illi parti minnha r-Russja tagħmel anke mill-Ewropa, parti kbira minnha, bħal Ċina, bħal l-Indja, l-Afganistan, is-Sirja, l-Iran, l-Iraq u ħafna oħrajn. Imbagħad hawnhekk għandi l-Afrika, l-Afrika t'isfel hemm isfel li hija markata bil-gris jew inkella isu fl-iswed. Ġo fiha hemm pajjiżi, hemm ħafna pajjiżi, mhux dawn biss, jien se nkun qed insemmi biss xi 8 minnhom. Hemm il-Libja, il-Marokk, l-Alġerija, Tunezija, Eġittu, Etjopja, Kenja, Sudan, etc. Hawnhekk fil-fatt hawn daqsxejn pajjiżi foqra mhux ħażin f'dak il-pajjiż. Jekk immorru issa għall-Amerika t'isfel li huwa markat bl-aħdar, se nsibu pajjiżi bħall-Arġentina, bħall-Brażil, bħall-Peru, Paragwaj, Ċili, Kolombja, ħafna minnhom għal min iħobb il-futbol huma pajjiżi illi jmorru tajjeb ħafna fil-World Cup normalment. Jekk immorru issa għall-Amerika ta' fuq, hemm pajjiżi bħall-Kanada, bħall-Amerika, bħall-Messiku, bħall-Greenland, hemm ħafna oħrajn. Issa, Malta tinsab hawnhekk reġgħet qed nurikom jiena mappa tad-dinja. Kif edna l-ewwel, Malta tinsab fin-nofsinhar, sawt jiġifieri, jew fin-naħa t'isfel tal-Ewropa, sewwa sew fejn hemm il-kontinent impenġi bl-aħmar. Dak iċ-ċirku isfar reġa' qed juri fejn tinsab Malta. Innotaw li bejn l-Ewropa
li huwa markat bl-aħmar. U l-Afrika li huwa markat bl-iswed, jew kera gris kull ħafna, hemm kulur abjad, spazju mpenġi bl-abjad. L-abjad dil-mappa huwa kollu baħar. Bejn l-Ewropa, l-Asja li qiegħda mpenġija bl-oranġo u l-Afrika li hija mpenġija bl-iswed, hemm il-Baħar Mediterran. Dan huwa baħar żgħir, imma Malta mdawra bil-Baħar Mediterran. Fil-fatt jekk intom tmorru tomu fis-sajf pereżempju, malli tmissu saqajkom mal-ilma, irrelevanti f'liema bajja qegħdin tomu fil-Baħar Mediterran. Il-kelma Mediterran tfisser il-baħar tan-nofs. Dan il-baħar imiss ma' 3 kontinenti kbar, mal-Afrika, ġifieri naħa isfel, l-Ewropa, il-ħamra biex niftehmu u l-Asja l-oranġa, ġifieri daw it-3 kontinenti kbar jekk tħarsu lejn il-mappa sew qegħdin jalqu dak il-baħar illi huwa markat bl-aħmar fejn iċ-ċirku l-isfar biex niftehmu. Issa nixtieq nagħmel jien iżżumja il-ġewwa fejn hemm Malta mela isni qed naqbad lenti. U ħanidħol ħafna l-ġewwa biex bekk inkun nista' nara lil Malta u l-pajjiżi li hemm madwarha ftit ikbar milli hi. U ġejt hawnhekk. Din mhux xi mappa oħra, immija biss close-up tal-Baħar Mediterran, taż-żona fejn hemm Malta. Malta hija mpenġija b'kulur aħmar. Fuqha hemm Sqallija u l-Italja. Jekk nibda mix-xelluk, left jiġifieri, u nimxi lejn il-lemin, lejn ir-right, għandna lil Portugal u Spanja, ħdejn Spanja hemm Franza, hemm il-Ġermanja, iżjed il-fuq, hemm l-Italja. Jekk nersaq issa lejn il-lemin, se nsib ħafna pajjiżi sarġu xulxin bħal Slovenja, Kroazja, pajjiżi vera sbieħ daw, Bosnia, Montenegro, Serbja, Albanija, hemm ukoll il-Greċja, isa Klo, Turkija u ħafna oħrajn. Hemm ukoll in-naħa t'isfel taħt Malta mela għandna lil Marokk, Alġerija, Tunezija, Libja, Eġittu. Dawn huma pajjiżi Afrikani, mhux Ewropej. Mela l-pajjiż dan naħa t'isfel, Marokk, Alġerija, Tunezija, Libja u Eġittu. Dawk huma pajjiżi Afrikani u ma jagħmlux mal-kontinent Ewropew. Issa Malta kif qedna tagħmel parti mill-Ewropa. L-Ewropa hija kontinent żgħir. Dak li kien impinġi bl-aħmar biex niftehmu, ma kienx kbir fejn l-Asja li huwa kbir ħafna. L-Awstralja biss hija iżgħar minna. Iżda ġo fiha jgħixu ħafna nies fil-kontinent tal-Ewropa li kien immarkat bl-aħmar, jgħixu ħafna nies. Hemm aktar minn 40 pajjiż fl-Ewropa, ġif dak il-kontinent immarkat bl-aħmar, hemm iktar minn 40 countries. 25 minnhom daw, 25 minnhom anke Malta, iddeċidew li flimkien jidħlu faqda u jsiru membri tal-Unjoni Ewropea, dil-kelma ġieli smajtuha fuq l-aħbarijiet żgur. Mela mhux il-pajjiżi kollha hemm li qegħdin fil-kontinent tal-Ewropa f'dak l-aħmar biex niftehmu huma membri fl-Unjoni Ewropea. L-Italja pereżempju tinsab fl-Ewropa, imma hija wkoll membru fl-EU. Imma n-Norveġja, illi hija pajjiż li tinsab fl-Ewropa, mhijiex membru fl-Unjoni Ewropea. L-Ingilterra kienet membru fl-Unjoni Ewropea, imma issa m'għadix. Fl-2004 f'Malta kien hawn elezzjoni importanti ħafna. Il-Maltin kellhom jivvutaw jekk iridux li Malta tidħol fl-Unjoni Ewropea jew le. Dakinhar Malta votattiva u naqdet ma' 24 pajjiż ieħor fl-Unjoni Ewropea. L-Ingilterra ftit ta' żmien ilu wkoll kellha tivvota f'referendum, imma l-Ingliżi ivvutaw biex joħorġu mill-Unjoni Ewropea. Mela xorta waħda l-Ingliżi għadhom parti mill-kontinent tal-Ewropa, naturalment mhux qed iċċaqlaq l-art u ġvera, però l-Ingliżi mhumiex membri f'din l-għaqda tal-Unjoni Ewropea. Issa, li tkun membru fl-Unjoni Ewropea fiha żvantaġġi u fiha vantaġġi. Mela fiha affarijiet tajbin u affarijiet inqas tajbin. Wieħed minn raġunijiet għala l-Unjoni Ewropea hija tajba għal pajjiżi tagħha għax tgħin sabiex il-kummerċ bejn il-pajjiżi jkun aktar faċli. Dan ifisser li meta pajjiżi tal-Unjoni Ewropea jixtru minn xulxin, tkun ħafna aktar faċli għalihom. Wieħed jista' wkoll imur jgħix għal kollox barra minn Malta f'pajjiż tal-Unjoni Ewropea. Jista' jaħdem hemmhekk, jew inkella jista' jistudja f'università ta' pajjiż li huwa membru fl-Unjoni Ewropea u jħallas ħafna inqas minn xi ħadd ieħor li mhuwiex parti mill-Ewropa tafux. Jiena nistek irrid pereżempju immur nixtri dar fl-Italja u mmur ngħix hemmhekk.
Nista' wkoll nistudja f'università fl-Italja pereżempju u ħanħallas ħafna inqas għax hija membru fl-Unjoni Ewropea. Jekk irid insifer, m'hemmx għalfejn noqgħod nur il-passaport, nista' nsifer bl-ID card biżżejjed u nivvjaġġa mingħajr problemi ta' xejn, għax jekk immur minn Malta għall-Italja jew minn Malta għal Spanja, qisni mort mill-Bergu sal-Belt. Xi pajjiżi wkoll jużaw l-istess muniti tal-ewro, allura m'hemmx għalfejn noqgħod imur il-bank u naqleb il-flus, għax jekk jiena se nkun qiegħed insifer l-Italja jew Spanja, daw jużaw l-ewro bħali. Imma jekk jiena mmur pereżempju l-Ingilterra, irrid noqgħod immur il-bank u nibdel il-flus tal-ewro fi sterlina pereżempju. Issa, hawnhekk lestejna il-lezzjoni u nixtieqkom issibu din il-worksheet bit-titlu Fejn ninsabu. Ġo fija hemm xi eżerċizzji li nixtieq li flimkien noqogħdu naraw. L-ewwel illi ħanurikom hawnhekk huwa dan l-eżerċizzju. Jekk inti għadek ma ġibtx il-worksheet quddiemek, nissuġġeri li tagħmel pawża għal dan il-video sakemm iġġib il-worksheet tiegħek biex inkun nistgħu naħdmuhom flimkien. Dan l-eżerċizzju jgħidlek hekk: imla dan it-tarif biex turi eżatt fejn insabu. Il-klassi għamel klassi tiegħek Year 6 Lions jew Year 6 biss. L-iskola il-Birgu ġveru. It-triq ħatatini it-triq tiegħek tad-dar tiegħek. Ir-raħal jew il-belt ħatikteb pereżempju Birgu fejn toqgħod. Hemm uħud minna mill-klassi tagħna li jqogħdu Bormla pereżempju. Hemm uħud minna li jqogħdu Ħażabbar u anke l-Isla. Mela allura inti ħatikteb ir-raħal jew belt fejn tgħix inti. Pajjiż ħanektbu Malta. Ir-reġjun hija l-erja fejn toqgħod, jiena hawnhekk kien ktibt nofsinhar, aħna noqogħdu fir-reġjun tas-Sawt ġvera, Southern Harbour ngħidu aħna, mela jiena bħala reġjun se nikteb nofsinhar. Nofsinhar huwa Sawt ta'. Kontinent aħna ngħixu fl-Ewropa, f'dak il-kontinent li kien immarkat bl-aħmar. Blokk ekonomiku aħna nużaw l-ewro. Right? Ekonomiku, ekonomija qed nitkellmu fuq flus hawnhekk, mela aħna nużaw l-ewro. Pjaneta aħna ngħixu fil-pjaneta jisimha d-dinja, jew inkella bl-Ingliż Earth. Kif tlestu minn dak l-eżerċizzju, nixtieqkom issibu dan issa. Għaqqad flimkien dawn is-sentenzi billi tiktibhom sewwa fil-post ipprovdut isfel. U għandkom dawk il-biċċiet ta' kliem. Malta tinsab fin-nofsinhar. Fl-Ewropa hemm aktar minn. L-Ewropa hija mdawra bil-baħar. 25 pajjiż fosthom Malta. Fl-Unjoni Ewropea insibu qatt ta' pajjiżi fosthom Franza, l-Italja. Issa naqra fuq in-naħa l-oħra. Iżda lejn il-Lvant tmiss mal-Asja. Tal-Ewropa, l-Ingilterra, il-Portugal u l-Greċja. 40 pajjiż naqdu u ffurmaw fl-Unjoni Ewropea. Jekk ikoll daw is-sentenzi naqadhom flimkien, jiġu hekk. Malta tinsab fin-nofsinhar, fis-sawt jiġifieri, tal-Ewropa. Fl-Ewropa hemm aktar minn 40 pajjiż. Fl-Ewropa, mhux fl-Unjoni Ewropea, l-Unjoni Ewropea hija l-għaqda. L-Ewropa hija mdawra bil-baħar. Iżda lejn il-Lvant, il-Lvant jiġifieri huwa East, il-Lvant hija East, bil-Malti East hija l-Lvant, u West ngħidu l-Punent aħna, tmiss mal-Asja. 25 pajjiż fosthom Malta naqdu u ffurmaw l-Unjoni Ewropea. Fl-Unjoni Ewropea insibu qatt ta' pajjiżi fosthom Franza, Italja, l-Ingilterra, il-Portugal u l-Greċja. Kif tlestu dak l-eżerċizzju, nixtieqkom issa issibu dan l-eżerċizzju. Uża l-globu jew mappa tad-dinja biex timla din it-tabella. F'liema kontinenti jinsabu dawn il-pajjiżi. Mela hawnhekk sejtikom xi pajjiżi u trid tgħidlu f'liema kontinenti ġifieri dak li kien immarkat bl-aħdar, li kien immarkat bl-oranġo, bl-aħmar, bl-iswed, bil-ċelesti f'liema wieħed qiegħed. L-Italja tinsab fl-Ewropa. Iċ-Ċina l-Asja. Il-Brażil l-Amerika t'isfel. Malta fl-Ewropa. L-Ingilterra tinsab ukoll fl-Ewropa. Ġapan, tinsab fl-Asja. Spanja tinsab fl-Ewropa.
Il-Libja tinsab fl-Afrika, l-Indja tinsab fl-Asja, l-Istati Uniti tinsab fl-Amerika ta' fuq. L-Eġittu tinsab fl-Afrika, il-Kanada tinsab fl-Amerika ta' fuq. Ir-Russja tinsab fl-Ewropa, parti minnha tinsab ukoll fl-Asja fil-fatt. Il-Ġermanja hija wkoll parti mill-Ewropa, dak il-kontinent immarkat bl-aħmar. Hawnhekk għall-aħħar ritratt, għall-aħħar eżerċizzju, nixtieqkom issibu din l-istampa illi tinsab fil-worksheet tagħkom. Hawnhekk intom tużaw il-kuluri sabiex tkunu tistgħu tpenġu. Hemmhekk hemm il-kontinenti kollha tad-dinja u ħatpenġi kull kontinent, pereżempju l-Asja fejn hemm il-panda, se npinġuha griża. L-aħdar se npinġuha l-Ewropa ħanpinġuha bl-aħdar. Il-Afrika fejn hemm il-ġiraffa biex niftehmu se npinġuha kannella. L-aħmar fejn hemm l-Awstralja mill-kangaru, hemmhekk se nagħmluha dik hija l-Awstralja se npinġuha bl-aħmar. Isfel abjad hemmhekk hemm l-Antartika post kiesa ħafna. L-isfar hija l-Amerika kollha kemm t'isfel u kemm fuq, fejn hemm dak isu wars biex niftehmu, hemmhekk se npenġuha kollha bl-isfar. Imbagħad il-vojt se npenġuh kollu bil-blu, għax huwa fil-fatt kollu kemm hu baħar. F'każ illi jkollkom problema, importanti dejjem illi tkellmuni, se nkunu qed nitkellmu online imbagħad flimkien dwar din il-lezzjoni. Narakom dalwaqt.